Bl-iffirmar ta' ftehim fil-qasam edukattiv bejn il-Gvern u l-privat, tnediet Education Malta, fondazzjoni li se tippromovi l-edukazzjoni bħala settur ekonomiku ġdid billi tixpruna l-internazzjonalizzazzjoni fost is-servizzi edukattivi Maltin. Fondazzjoni li se tara wkoll l-edukazzjoni f'pajjiżna tevolvi billi tatira iktar investiment barrani. Investiment li wasal għal xogħlijiet ta' kwalità għal studenti u akademiċi Maltin u Għawċin, kif spjega Chairman ta' Education Malta, Charles Zammit. Malta, parti mill-EU ukoll għandha sem fil-Study in Europe Project, li huwa proġett tal-Kummissjoni Ewropea fejn tipprova tattira anke studenti lejn l-Ewropa. Malta sal-lum ma kellix l-istruttura biex dana nagħmluh. Issa mill-lum ħankunu parti minn din il-platform fejn nippromovu lil Malta ukoll. Education Malta tfisser iżjed opportunitajiet għall-istudenti, iżjed ċans li jmirħu barra minn xtutna u jisaħħu l-kapaċitajiet u ħiliet edukattivi tagħhom. Fl-istess waqt, Education Malta għandha wkoll lan li tattira universitajiet barranin li jemmnu li anki huma jistgħu jistabilixxu rwieħhom f'pajjiżna. Minn barra dan, studenti barranin jistudjaw f'pajjiżna jħallu wkoll effett pożittiv fuq l-ekonomija lokali. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Anton Borċ irrimarka li dejjem hemmnu li wieħed mis-setturi ta' eċċellenza li għandu jkollu l-pajjiż huwa dak edukattiv. Meta l-Gvern approċċjana biex nikkunsidraw nagħmlu PPP fuq education li sejħula Education Malta, ħadna pjaċir ħafna għax hekk ħajkollok focus ta' targets ta' issues li huma problemi li għandek nitekeljaw fosthom jidħol il-visa, il-bank account għall-istudenti, dawn kollha għandhom sa jiġu dealt with under Education Malta. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo saħaq li Education Malta biss ħolqa minn katina ta' ftehimiet ma' settur privat li se twassal biex flimkien isaħħu s-settur edukattiv u jibnu fuq il-kwalità.